L-om li tresqet il-qorti akkużata li ġelet lil binta tikdeb fuq missiera tista' teħel sa 5 snin ħabs. Kienu mkejjen viċin il-każ li spjegaw kif l-iktar akkuża jibsa li għandha fil-konfront tagħha, dik ta' sperġur, iġġor magħha din il-pjena ta' priġunerija. Il-każ kontra l-om mistenni jkompli jinstema' nhar it-tlieta li ġej fil-qorti. Iżda qabel propju l-ħamis se jkompli jinstema' l-każ kostituzzjonali li l-missier fetaħ kontra l-ispettur Luis Calleja. Calleja mexxiet il-prosekuzzjoni kontra l-missier. L-istess imkejjen sostnew li smigħ quddiem il-Qorti Kostituzzjonali mistenni jkun wieħed li jitfa' dawl ġdid fuq il-każ. Dan anke wara li nhar it-tnejn il-qorti ordnat il-ħelsien tal-missier sakemm ikompli l-każ kontra l-om. L-om ta' 44 sena qed taffaċċja 9 akkużi. Il-każ żviluppa wara li fl-aħħar ġimgħat il-Pulizija rċiviet informazzjoni li t-tifla li llum għandha 20 sena kienet fetħet qalba ma' xi nies dwar il-pressjoni li għamlet fuqha omma. Il-mara qed tinżamm fil-ħabs sakemm jibda jinstema' l-każ fil-konfront tagħha wara li kienet miċħuda t-talba għal ħelsien mill-arrest.